Il-lokalità tas-Siġġiewi għaddejja minn xogħlijiet infrastrutturali b'saħħithom li qed isiru mid-Diviżjoni tax-Xogħlijiet Pubbliċi fi ħdan il-Ministeru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi biex jissebħu żoni prinċipali frekwentati mir-residenti u dawk kollha li jżuru l-lokalità. Bħalissa qed jinbena mill-ġdid it-suntier tal-Knisja Parrokjali ta' San Nikola fis-Siġġiewi li hu magħmul mill-ġebla tal-Franka u l-madum tas-siment b'investiment ta' €1,000,000. It-suntier ġarrab ħsarat estensivi fl-modi anke minħabba interventi li ma kinux skont is-sena meħtieġa. Dwar dan ikkummenta s-sindku ta' din il-lokalità mdaqsa Dominic Grek. Dan huwa proġett li jiena nistennew għal ħafna snin fis-Siġġi, huwa proġett li ħajati dimensjoni ġdida lil dan il-suntier. Tant sabiħ li ovvjament kien wasal iż-żmien li jsir proġett fuqhom. Ħdimna tud l-aħħar snin, aħna anke wkoll bħala Kunsill Lokali kellna sehem importanti bħala stakeholder importanti f'dawn id-diskussjonijiet flimkien mal-parroċċa però fuq kollox id-Dipartiment tax-Xogħlijiet li u anke wkoll l-intervent tal-Gvern ċentrali li ma kienx għalihom dan il-proġett kien jibqa' ħolma. Dawn ix-xogħlijiet attwalment qed isiru f'9 fażijiet bi ftehim mal-Arċiprit tal-Parroċċa biex il-Knisja tibqa' topera b'mod normali, inkluż fil-jum tal-Festa ta' San Nikola. Kif spjega l-Arċiprit innifsu Dun Josef Mifsud. Kif miexi x-xogħol u l-komfort min-naħa tal-perit u l-kuntrattur u hekk jidher li ovvjament jidher ċari li se jkun hemm spazju minn fejn San Nikola jitla' u jinżel anke biex inserħu ras in-nies ukoll. Ovvjament huwa proġett ta' ħafna iżjed minn sena dan, jiġifieri allura mhux se jkun les kollu, imma ħajkun hemm spazju biżżejjed biex San Nikola fil-każ ta' dis-sena jitla', jinżel u jerġa' jitla'. Il-materjal li qed jintuża biex jifforma t-suntier il-ġdid u dak tal-pjetra demodika waqt li x-xogħol fuq dan il-materjal speċifiku qed isir f'żewġ fażijiet inkluż barra minn xtutna. It-taraġġ ta' dan it-suntier li qed jinbena identiku wkoll għal dak l-oriġinali waħdu f'format minn 1200 biċċa. Fl-istess ħin qed isiru xogħlijiet fil-qasam tad-djar tar-Ramija b'investiment ta' madwar €400,000 oħra biex din iż-żona fejn jgħixu mijiet ta' residenti tissebbaħ permezz ta' ġnien, passaġġi u postijiet fejn wieħed ikun jista' jirrilassa waqt li se tkun attrazzata b'amara ta' triq moderna u anke servizz ta' Wi-Fi b'xejn. Qed jinbena wkoll ġibjun taħt iż-żona biex l-ilma li jinġabar mix-xita awtomatikament jintuża t-tisqija tal-pjanti u s-siġar li se jsebħu l-post. Is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia iddeskriva ż-żewġ proġetti bħala kruċjali għar-residenti. Is-Siġġiewin għandhom biex ikunu kburin b'dawn iż-żewġ proġetti li qegħdin inwettqu mid-Dipartiment għax-Xogħlijiet Pubbliċi dak tat-suntier tal-Knisja fil-qalba ta' din il-lokalità u hawnhekk fiż-żona ta' Ramija, żona li kienet mitluqa fil-housing estate ta' din il-lokalità li ser nirreġenerawha, ser nagħmlu spazju pubbliku biex it-tfal tagħna, żgħażagħ tagħna, il-familji tagħna, l-anzjani tagħna jiġu hawnhekk sabiex jirrilassaw fil-ħin komdu għalihom.